Fil-katekesi tagħna llum eżistijaj se nkomplu nirriflettu dwar l-Ispirtu Santu fil-kidbiet u fil-ħajja ta' Santa Faustina Kowalska skont kif insibu l-esperjenzi tagħha miktuba fid-djarju tagħha dwar il-ħniena divina. L-Ispirtu Santu huwa dejjem lajn tat-tiġdid fil-Knisja. Huwa hu li ġeddet il-Knisja minn żmien għal ieħor, minn ċirkustanza għall-oħra, minn epoka għall-oħra. U l-Ispirtu jagħmel dan permezz ta' persuni li huwa jagħżel. U ħafna drabi l-Ispirtu jibda billi jġeddet il-persuna u mbagħad b'dik il-persuna tkun ta' dawl u eżempju għall-oħrajn u jġib tiġdid fil-Knisja. U għalhekk qed nieħu anke din il-qaddisa li hija tant popolari, però ħafna drabi nassoċjawha ħafna mal-ħnina talla ftit li xejn mal-ħidma tal-Ispirtu. Però fil-kidbiet tagħha hemm diversi referenzi għall-Ispirtu Santu li qed nagħmel qed nieħu daw ir-referenzi u nagħmel bil-mod il-mod mixja magħkom ta' riflessjoni li jagħtuna d-dawlek iktar bil-mod esperjenzjali, ġifieri l-Ispirtu kif jaħdem fir-ruħ. Palissa konna qegħdin naraw dwar l-ispirazzjonijiet tal-Ispirtu Santu li Faustina tgħid li huma l-iqsar triq tal-qdusija, l-iqsar rotta. Rajna kif l-Ispirtu huwa l-qawwa fid-djufija tagħha l-mod kif jispira. Rajna wkoll illi l-Ispirtu Santu eżisti jagħti d-dawl lil Faustina biex taraf min hi. Fid-djarju tagħha number 167 tikteb hekk: tlabt lill-Ispirtu Santu jagħtini d-dawl sabiex inkun nista' nara il-miżerji tiegħi. Kbira din eżistijaj. Talbet lill-Ispirtu Santu jurija il-miżerja tagħha. L-ewwel ħaġa illi nosservaw hija din. In-nies tal-Ispirtu huma nies li jfittxu il-verità. U din hija l-umiltà. Teresa of Lisieux tgħid jiena umli għaliex dejjem fittext il-verità. Teresa t'Avila tgħid illi l-umiltà hija l-verità. L-Ispirtu Santu hu l-Ispirtu tal-verità kif qalilna Ġesu. F'San Ġwan Ġesu jsejjaħ l-Ispirtu Santu bħala l-Ispirtu tal-verità. Il-verità fuq livelli differenti, ċertament l-Ispirtu Santu huwa dak li wassalna l-verità, jekk nista' ngħid hekk, dogmatika, il-verità teologali, il-verità li turina minu Alla eżisti, li Alla huwa Trinità, li Ġesu huwa l-uniku triq għand il-Missier, Ġesu huwa l-uniku Salvatur, huwa l-uniku medjatur ta' Alla u l-bniedem. Imma il-verità mhijiex biss fuq dak il-livell, hija anke l-verità ta' nfusna. L-Ispirtu Santu huwa dak li lilek jafek. L-Ispirtu Santu huwa dak li lilek irid jurik lilek innifsek għalik innifsek. L-Ispirtu Santu jrid juri lilna nfusna minn aħna u jrid jurina. Aħna nistgħu nkunu nafu lilna nfusna b'diversi modi. Illum anke l-psikoloġija eżistijaj hija tajnuna kbira għas-self-knowledge, għas-self-awareness biex aħna nkunu nafu minn aħna. Aħna nkunu nafu lilna nfusna f'kuntest ta' terapija psikoloġika, nkunu nafu lilna nfusna skont mill-feedback li jagħtina ħaddieħor. Nkunu nafu lilna nfusna meta nħarsu anke lejn l-iżbalji li aħna nagħmlu jew it-tajjeb li aħna nagħmlu. Però l-iktar mod profond kif il-bniedem jaf lilu nnifsu huwa meta jħalli lill-Ispirtu talla jurih minnu. Għaliex l-Ispirtu Santu biss jista' jurik minn int. Il-bniedem hu dak li hu kif hu quddiem Alla. Iktar minn hekk huma maskri, huwa gideb, huwa ngann, huwa erq, huwa lob. Il-bniedem li jfittex il-verità irid jara kif inhu quddiem Alla. U din eżistijaj l-Ispirtu talla biss jista' jagħtina bħala xewqa, l-Ispirtu talla biss jista' jagħmilha fina u li jista' isostnina meta jurina minn aħna quddiem Alla, għaliex inti taraf li jekk innifsek quddiem Alla taraf kemm inti verament miżerja, dnub.
ma jistħoqlok xejn. Pero fl-istessin l-Ispirtu isostnik biex inti tintelaq fidej l-mħabba u l-ħniena infiniti tal-Alla. U din eżistijaj hija grazzja kbira l-mulej jistajatina. Illi isostnina bina nfusna. Meta narfu li aħna qudiem Alla aħna dnub, aħna miżerja, imma narfu li aħna maħbuba u l-ħnina tiegħu biex ngħidlek bridges tikeb. Issa din li l-Ispirtu Santu jurina minn aħna, jatina dawl biex nifhmu minn aħna. Di għandna bżonna mhux biss b'mod personali kif hawnhekk qasmet Santa Faustina, però għandna bżonna bħala attitudni. L-attitudni tagħna tkun dejjem aktar. So jekk jiena grupp, komunità, parroċċa, għaqda, kif aħna quddiem Alla. Mulli jagħtina d-daw tal-Ispirtu tiegħek jurina dil-grupp tagħna, dil-komunità tagħna kif nidru qudiemek. Kif aħna qudiemek. Hija din eżisti li aħna rridu ikonna bħala attitudni profonda. Għax aħna faċilment eżisti jekk ngħidu l-verità kif inhi. Ħafna drabi aħna kif nidru qudiem in-nies importana. Aħna kif nidru qudiem l-oħrajn. Kif nidru qudiem il-maġġoranza tan-nies, kif nidru qudiem il-poplu, kif nidru qudiem in-nies li aħna nirrispettaw jew li jirrispettawna. U l-bniedem li huwa mmexxi bir-rispett uman mhuwiex fil-verità. Min hu mmexxi bir-rispett uman mhuwiex immexxi mill-Ispirtu Santu. Meta aħna eżisti moħħna naraw kif qed jgħidu fuqna, kif qegħdin nidru, imma mhux kif aħna quddiem Alla. Dak huwa l-gwaj tagħna. Mingħajr ma nafu aħna nkunu ingannati, aħna nkunu imqarqa. Eżisti. U din faċilment li aħna niħtlu fiha fil-mixja ta' ħajjitna. Illi ma nkunux fil-verità quddiem Alla, ħbieb, imma inkunu qed naraw biss l-affarijiet kif jidhru f'għajnejn in-nies. U allura għandna bżonn ħafna l-Ispirtu tal-Alla f'dan id-dawl. Għandna bżonn l-Ispirtu tal-mulej li jenna ipoġġina fil-verità. Issa Faustina tgħid jiena tlabt l-Ispirtu Santu jagħtini id-dawl biex inkun nista' nara l-miżerja tiegħi. Irridu nitolbu dil-grazzja. U li nkunu nixtiequha hija ħaġa sabiħa. Ifisser li aħna qegħdin nimxu fil-verità fit-triq tal-qdussija. Ħaġa oħra li Faustina tgħid eżistija kien morru fil-paragrafu 293 hekk dwar dawn it-tnebbieħ l-ispirazzjonijiet tal-Ispirtu, dawl li jagħti l-Ispirtu. Hekk tkellimna dwar tema oħra, ħanaqra u mbagħad nirriflettu fuqha. Meta Ġesu affaxxinani bi żbuħija tiegħu u ġibidni lejh, jiena mbagħad rajt x'kien hemm fruħi u li ma kienx jogħġbu u ddeċidejt li nneħħih jiswili x'jiswili. U bil-għajnuna tal-grazzja t'Alla neħħejtu mill-ewwel. Din il-qalb kbira uġbitu lill-mulej u minn dak il-waqt Alla beda jagħtini grazzi kbar. Fil-ħajja interjuri tiegħi qatt ma nuża r-raġuni, ma nanalizzax it-toroq li jmexxini fihom l-Ispirtu ta' Alla. Għalija biżżejjed li naf li jien maħbuba u li jiena nħobb. Imħabba safja tagħmilli li possibbli li nkun naf lil Alla u nifhem ħafna misteri. Eżistijaj, kull kelma fiha xtoqgħod, kull frażi, kull espressjoni fiha verament tifsiriet. F'liema kuntest hawnhekk qed titkellem dwar l-Ispirtu Santu, qed titkellem dwar tnebbieħa partikolari li l-Ispirtu tagħli din. Li meta qed tara lilha nfisha fid-dawl ta' Ġesu sabiħ li affaxxina. Hemmhekk għarfet Ġesu x'ma jogħġbux fiha. Rajt x'hemm fruħi li ma kienx jogħġbu. U mbagħad hemmhekk ħadet deċiżjoni li tneħħih
jiswiela x'jiswiela. Din hija it-tnabbieħa tal-Ispirtu. Wan li jurija, qabel konna qegħdin nitkellmu li jurija l-miżerja, issa dik il-miżerja tara fid-dawl tagħha. Tara il-mulejx ma joġbux, tiddeċidi li tneħħih. Dik hija aspirazzjoni tal-Ispirtu taf x'int. Ħafna drabi aħna naħsbu li aħna niddeċidu li ma nidinbux li naqtaw mill-ħażin bil-qawwa tagħna. Le. U l-Ispirtu Santu biss li jista' jnebbaħna biex aħna ninqataw mid-dnub, ninqataw mill-ħażen. Issa hawnhekk Fawstina di d-deċiżjoni ħaditha jiswiela x'jiswiela. Imma d-deċiżjoni ħaditha għaliex l-Ispirtu Santu inebħek, imma l-Ispirtu Santu jtik il-qawwa wkoll biex tiddeċidi tagħmel dak li huwa jinebħek. U allura hawnhekk nifhmu kemm għandna bżonn nitolbu l-Ispirtu Santu eżisti, meta aħna għandna bżonn ninqataw minn xi dnub. Meta għandna bżonn ninqataw minn xi ħaġa l-Ispirtu qed jurina li ma toġobx il-Alla fil-mixja tal-ħajja tagħna personali, fil-ħajja tagħna bħala grupp, bħala komunità, bħala parroċċja, bħala knisja, bħala soċjetà. Dak li ma joġobx il-Alla aħna mhux kompromessi miegħu naqtawh il-barra amputazzjoni. Eżistijej. Din hija r-radikalità tan-nies tal-Ispirtu. Min ma jimxiex fl-Ispirtu Santu jagħmel ħafna kompromessi. Pero min miexi fl-Ispirtu jaqta' fil-laħam il-ħaj b'mod radikali. U din hija eżistijej xewqa tkun fina. Jikkaħla. Mixjin bis-serjetà wara Ġesu, qegħdin nifhmu l-imħabba tiegħu lejna, ma nistgħux nibqgħu nagħmlu kompromessi mad-dnub. L-Ispirtu Santu tkun taf li qed jaħdem fik daqskemm qed jimbuttak biex int tinqata' mid-dnub, biex int tgħid le għad-dnub, biex int tgħid le għall-ħażen, biex int tiddeċiedi mhux tibqa' seqlem u tibqa' seqlaw. Hawnhekk Fawstina fehmet, tgħidu anke Santa Fawstina kellha bżonn iva eżisti. Għaliex aħna l-kol kemm aħna qegħdin fi proċess ta' qdussija, il-qaddisin ma twildux qaddisin. Saru qaddisin u kif saru huma s-sirint u n-sirjien. Eżisti. Għaliex għandna l-istess spiritu li jaħdem fina. Aħna rridu nikkollaboraw kif ikkollaboraw huma. Fawstina tgħid li meta hija mxiet ma' din l-ispirazzjoni tal-Ispirtu oġbot lill-Alla u minn dak il-waqt beda jagħtini grazzi ikbar. Ara eżisti, aħna nibżaw ninqataw mid-dnub għax inħossuna ħanitilfu xi ħaġa. Mentri Alla qed ilestilna grazzi ikbar meta aħna ninqataw minn dak id-dnub. U din għandna bżonn nitalmuha. Din għandna bżonn narawha bl-iktar mod ċar eżisti biex aħna ma neħlux fil-mixja tagħna. Ma nkunux imbeżżajn. Ma nkunux persuni illi nibqgħu ninnamraw mal-ħażen. Persuni nibqgħu ninnamraw mad-dnub. Leħbib. Irdu nagħmlu ma nibżawx, nagħmlu ħilitna kollha. Din hija grazzja kbira. Hekk illi Fawstina għarfet illi meta inqatet ma baqgħetx tagħmel dak lil mulej ma kienx jogħġbu. Il-konsegwenza kienet illi irċevit grazzi ikbar. Kemm sabiħa li kieku aħna anke narfu li hemm grazzi ikbar li lilna qegħdin jistennewna fil-mixja tagħna. Hemm grazzi ikbar li lilna qegħdin jistennew fil-mixja tagħna. Tħares lejn id-dnub li int qed titlef. Tħares lejn id-dnub b'taqla xi ħaġa jekk taqta' dnub jien qed nitlef xi ħaġa. Il-verità hi li int mhux qed titlef xi ħaġa. Il-verità hi li l-mulej irid jagħtik grazzi ħafna ikbar. U tkompli fil-ħajja interjuri tiegħi qatt ma nuża raġuni. Ma nanalizzax it-toroq li jmexxini fihom l-Ispirtu tagħAlla. Għalija biżżejjed li naf li maħbuba u li jiena nħobb. Hawnhekk Fawstina meta qed tgħid ma nanalizzax ir-raġuni ma jfissirx li ma tirraġunax ma tagħmilx discerniment qatt nebieħ tal-Ispirtu, anzi l-qudiem ħanaraw kemm kienet tagħmlu. Imma kienet tintelaq fl-Ispirtu. Isma',
Jekk jiena ċerta l-Ispirtu qed jitlobni naqta dan id-dnub, ma noqgħodx nagħmel ħafna analiżi u kif kom u x'fatta u se jiswili. Hija dak it-tip ta' analiżi li ma kienitx tagħmel Fawstina, ma kienitx toqgħod tanalizza l-prezz. Hemmhekk tidħol ir-raġuni. Ħafna drabi aħna noqogħdu nikkalkulaw il-prezz li rridu nħallsu biex nimxu ma' tnebbieħ tal-Ispirtu, biex naqtaw mid-dnub mill-ħażen, biex nagħmlu xi ħaġa li jitlobna x'inhi it-tnebbieħ tal-Ispirtu, aħna nispiċċaw dejjem nikkalkulaw, nanalizzaw. Fawstina qed turina illi din l-analiżi, dan il-kalkoli m'għandniex nagħmluh. Għandna nintelqu fit-toroq tal-Ispirtu Santu, għax meta nintelqu f'idejh, l-ewwel ħaġa aħna l-Ispirtu ma nafx minn fejn hu ġejn u ma nafux fejn hu sejjer. Ma nafux noqogħdu nikkalkulaw kollox miegħu, ma nkunu mitluqa f'idejh bħal mija werqa li tintelaq f'idej ir-riħ u joħodha fejn irid. Ma toqgħodx tgħid ma joħodni hemm u jiġri li hekk, joħodni hemm u jiġri li hekk. L-abbandun fl-Ispirtu eżisti. Ħafna drabi meta noqogħdu nanalizzaw ħafna nispiċċaw ma nagħmlu xejn. Meta noqogħdu nikkalkulaw ħafna nispiċċaw qatt ma nagħmlu xejn minn dak li l-Ispirtu qiegħed inebbaħna. Nibqgħu dejjem bil-kalkoli u mbagħad qatt ma nesperjenzaw il-qawwa tal-Ispirtu li taħdem fina. Il-qaddisina għalhekk esperjenzaw tant u raw tant ġubijiet f'ħajjithom. Għaliex kienu meħtla tal-Ispirtu Santu, kienu jafdaw l-Ispirtu Santu, kienu jintelqu fl-Ispirtu Santu. Ir-raġuni tagħna għax hija midruba bid-dnub eżistijej ma tarax kollox kif jara Ħalla. Ir-raġuni tagħna kieku hija verament fl-istat tal-perfezzjoni mhijiex xkiela l-Ispirtu, anzi raġuni tagħna ssir waħda mit-toroq tal-Ispirtu. Però minħabba li raġuni tagħna hija mdallma, il-konsegwenza ta' dnub oriġinali x'inhu huwa l-intellett, ir-raġuni ġifieri huwa mdallam mela ma jarax kollox fid-dawl tal-Alla, u r-rida tagħna l-volontà hija dajfa. Dak huwa l-konsegwenza ta' dnub oriġinali, darkened intellect and weakened will. Aħna ma nemnux bħal protestanti li aħna korrotti kompletament ħżiena, il-natura umana ġiet korrotta bil-ħażen, le, imma nemnu li aħna dajfin fil-sens li il-moħħ ma jarax ċar u r-rida tagħna hija dajfa. Allura l-ħidma tal-Ispirtu l-inna tina dawl biex naraw kif jara Alla u tina l-qawwa fid-djufija tagħna. Fawstina tista' tagħmel dan kollu għax għandha konvinzjoni li maħbuba minn Alla u li tixtieq tħobb. Tista' tafda l-Ispirtu tal-Alla jekk int qed tgħixi triq tal-imħabba tafux. Jekk inti għandek il-konvinzjoni li Alla jħobbok, għalhekk Alla jħobbok l-Ispirtu Santu mhux ħajisperak b'affarijiet anke huma ibsa li jmorru kontra l-imħabba tal-Alla lejk. Anke jekk titmuta li kien nifsek, anke jekk titqatta minnek innifsek. Din hija il-realtà, din hija il-verità. Eżisti. Imbagħad Fawstina tkompli tgħidilna xi ħaġa oħra f'number 1828 tad-djarju tagħha fuq l-Ispirtu Santu tgħidlek. Qiegħda nipprova mill-aħjar li nista' nkun fidila matul il-jum lejn l-Ispirtu Santu sabiex inwettaq dak li jitlobni. Kemm hija sabiħa hawnhekk u lejn l-aħħar tad-djarju tagħha Fawstina qiegħda timmatura ħafna fil-ħajja tal-Ispirtu. Però minkejja li timmatura u timxi l-qudiem, qed tgħid qiegħda nipprova mill-aħjar li nista'. Kemm din aħna għandna bżonna wkoll nipprova mill-aħjar li nista'. Anke qegħdin nimxu l-qudiem qatt ma nistgħu ngħiduha sanna, dejjem fadlilna aktar x'nippruvaw mill-aħjar li nistgħu. U x'qed tipprova tagħmel? Inkun fidila matul il-jum lejn l-Ispirtu Santu biex inwettaq dak li jitlobni. Mela mhux fidila lejn l-Ispirtu f'xi ċirkustanza fejn fien talbet għamlet irtir. Le, imma qed tgħid matul il-jum. Tafu xi tfisser? Li Fawstina bdiet titgħallem kif tgħix matul il-ġurnata fil-komunjoni, fil-fellowship, fil-rabta tal-Ispirtu Santu li tgħix fil-preżenza tal-Ispirtu Qaddis. Ejju issa stess eżistijaj. Nagħmlu dan l-att fidi. Mhux biss qegħdin nisimgħu qegħdin nitgħallmu. Aħna issa qegħdin fil-preżenza tal-Ispirtu. Nagħmlu għatta fidi li verament
qiegħed magħna, qed ikellimna tinqedeb dal-programm. Ejjew narfu l-preżenza tiegħu f'ruħna. L-Ispirtu Santu eżistijej. Faustina femet li kellha tgħix kontinwament ma tsab fih. U mhux biss li hu kien jispira matul il-jum allura. U jridet tagħmel dak li jitloba, kellha din l-ubbidjenza lejn l-Ispirtu Santu, forsi ftit nisimgħu dwarha. L-ubbidjenza lejn l-Ispirtu Santu. Eżisti, l-Ispirtu Santu jinebbaħna, jippoġġilna ħsibijiet tajbin f'moħħna matul ġurnata. Iqanqal xewqat tajbin. Ħafna drabi forsi waħda mill-iżbalji tagħna hija li aħna ma nifhmux, ma nkunux nafu kif l-Ispirtu qed jaħdem fina. Li l-Ispirtu qed jaħdem fina u l-ħidma tal-Ispirtu Santu natribuha flok lilu, natribuha lilna. Naħsbu li t-tajjeb, l-ħsibijiet tajba, naħsbu li x-xewqat tajbin ġejjin minna. Mentri mhumiex hekk. Il-bniedem umli, il-bniedem tal-Ispirtu jaraf il-ħidma tal-Ispirtu ġewwa fih. Anka l-ħsibijiet tajbin, ħsieb tajjeb tal-ima tajba. Darba Santa Teresa tal-Bambin Ġesu li qaddisa li jiena nħobb ħafna u li effett influenzat ħafna anka l-Santa Faustina. Tgħidlek fil-storja ta' ruħ illi meta kienet taqsam xi ħsieb sabiħ u mbagħad xi soru oħra kienet tuża l-istess ħsieb tagħha ma tgħidx illi qallitu Teris dan il-ħsiebek Santa Teresina, imma s-soru l-oħra kienet taqbad tgħidha ħsieb isu huwa tagħha. Għall-ewwel kienet tħossha urtata Teris, imma mbagħad fehmet isma' l-ħsieb li ġi lili mhux mill-Ispirtu tal-Alla ġi. Mela mhuwiex tiegħi, mhux jien l-awtur tiegħu. Mela ħadd ieħor jistekwa taħ kif irid mingħajr ma jsemmi lili. Għaliex l-oriġini mhuwiex jien. L-oriġini huwa l-Ispirtu Santu. Minnu ġej kollox. Kemm għandna bżonn dil-libertà. Kemm għandna bżonn dil-libertà eżistijej. Kemm neħdu għalina meta ma jsemmux isimna. Kemm neħdu għalina ma jkunx hemm il-firma tagħna f'kollox, jekk ma jkunx hemm it-timbru tagħna f'affarijiet li għamilna aħna fil-Knisja qed ngħid tafx. Ismek fuq lapida lem, ismek f'ċirkulari law, ismek fuq l-internet lem, f'dil ħaġa l-aħħar saħalluk barra f'xi programm ta' festa, f'xi diskors, għax xogħol xarek u ġib iż-żejt, bil-maqlub tal-qaddisin meta nagħmlu hekk eżistijej. Jekk nifhmu li l-ħidma hija ta' Alla tal-Ispirtu fil-Knisja, mhux jinfittxu l-unuri u l-ismijiet tagħna li jidhru li nħbew nfittxu. Hawnhekk jiġina ħafna ċar Dun George Preka eżistijel qaddis Malti. Kemm kien jaħrab daw l-unuri tad-dinja. Kemm kien jaħrab hekk li jpoġġu lilu fiċ-ċentru, imma kien jattribwixxi kollox il-Alla. Kif kien jagħmel San Franċis tas-Sisi kien jgħid biss huwa id-dnub u l-vizzju. Il-bqija kollox ġej minn Alla. Hekk jalla nattribwixxu l-ħidma lill-Ispirtu vera, u mhux lil nafusna. Jalla nikbru f'dan l-għarfien nitalmu kif ngħixu il-ħin kollu fil-preżenza tal-Ispirtu u nagħmlu ħilitna li nobdu l-ispirazzjonijiet li nkunu fidili għall-ispirazzjonijiet u tnebbiħiet tal-Ispirtu Sant.